Persuna li kienet fid-Dipartiment tal-Emergenza tirrakkonta ma' News l-esperjenza ta' Anzjana residenti San Vincenz De Paule li kellha tittieħed fuq wheelchair għal kura fl-Isptar Mater Dei. Meta kienet fl-emerġenza, l-Anzjana ma bdietx tħossha sew u talbet għal xi ħaġa tal-ikel. Kienet akkumpanjata minn infermiera u mbagħad jiena smajt lill-infermiera li kienet magħha titlob lil xi ħadd minn xi staff ta' Mater Dei għalthom tista' mittuha xi ħaġa tal-ikel għax anke l-ikla tal-ofsinhar tilfet qiegħda f'jakka u qalulha no, qalulha contact her relative. Meħdax nofsa filgħodu l-Anzjana ħarġet mill-emerġenza wara s-7 ta' flaxija madwar 8 sigħat wara u tħallit sajma dan il-ħin kollu. Daħlet fil-11 nofs. Għajtilha t-tabib fil-5 nofs u rajta ħirġejn fis-27 ta' filgħaxija. Mil-11 nofs ta' filgħodu. Iżda tbatija din l-Anzjana ma waqfitx hemm. Meta ġiet biex titlaq mill-emerġenza, karozza li ntbaghtet minn San Vincenz De Paule għall-Anzjana u l-infermiera ma kienitx adattata biex tidħol fiha bil-wheelchair. Ġi xufier b'karozza żgħira minn San Vincenz De Paule. Hi kienet fil-wheelchair u mistina tgħid kemm batiet biex irnexxilhom idaħħlu anke l-infermiera rajta tbatiet biex tidħol fil-karozza żgħira.